10 Ministri għas-Saħħa Ewropej li huma firmatarji tal-Valletta Declaration qed jiltaqgħu f'Malta biex jikkollaboraw flimkien fuq diversi temi fosthom l-aċċess u x-xiri tal-mediċini. Fil-ftuħ tal-laqgħa deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li matul dawn l-aħħar sentejn saru bosta avvanzi kbar fiħdan dan il-grupp ta' pajjiżi li jinkludu lil Malta, Portugal, Spanja, l-Italja, Ċipru, l-Slovenja, il-Kroazja, ir-Rumanija u l-Irlanda. Il-Ministru qal li l-akbar sfida li qed jiltaqa' magħha kull pajjiż il-prezz tal-mediċini. Sa issa ħafna mill-negozjati bejn pajjiżi individwali u kumpaniji l-kbar tal-industrija ma kienux ikunu biex ngħidu hekk fair għax l-industrija jkollha l-informazzjoni kollha u l-pajjiżi żgħar ma jkollhomx, il-pajjiż kollha ma jkollhomx. U allura waħda mill-inizjattivi li qegħdin jieħdu propju di li bejnietna naqsmu aktar informazzjoni biex meta morru ninnegozjaw, nkunu qed ninnegozjaw anke minn pożizzjoni ta' saħħa. Il-Ministru Fearn żied jgħid li jekk jintlaħaq ftehim bejn il-pajjiżi li flimkien jirrappreżentaw 160 miljun ruħ se jkollhom aktar saħħa waqt li jkunu qed isiru nnegozjati dwar il-prezz tal-mediċini. Aħna dħalna f'dal proċess issa mal-industrija li nibdu ninnegozjaw magħhom anke minn kmieni li jfisser li fis-snin li ġejjin nistennew li n-numru ta' mediċini illi llum qed ninnegozjaw nixruhom bil-għali bil-mod il-mod jibda jinqsu fil-prezzijiet li fl-aħħar mill-aħħar iwassal l-prezzijiet aħjar u mediċini iżjed aċċessibbli għall-pazjenti tagħna. Fil-laqgħa tal-ġimgħa l-Ministru għas-Saħħa se jressaq il quddiem mudell li jipproponi mezzi ta' kooperazzjoni dwar riċerka biex jiġu sviluppati antibiotiċi ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.